Għad-daxar mis-serata tal-Malta Film Awards, serata li fija l-Ministru Clayton Bartolo u erba minn sħabu setgħu jiddandnu ftit biċċov fuq il-palk ta' dar il-Mediterrana l-konferenzi u jżersqu kemmtejn bl-Ingliż. Din is-serata spiċċat kienet ibbojkottjata mingħand ta' producers importanti f'pajjiżna, propju għaliex il-budget għalija ma kienx jagħmel sens. Dan għaliex għall-ewwel din l-event kien maħsub li se jintefqu għalija mal-400,000 euro, meta l-budget allokata l-sena sħiħa għall-Screen Malta Fund u ta' 600,000 euro. Issa nies fil-qasam qed jgħidu li fil-fatt għal din is-serata l-ħaddim Malti x'aktarx ħareġ madwar 2 miljun euro. U allura wieħed jifhem li l-Ministru Clayton Bartolo qed jagħmel minn kollox biex jaħbi kemm berbaq flejjes fuq serata waħda. Il-Malta Film Awards għadda xahar minn fuqhom l-estejthom il-kalkoli ta' kemm ġiswa. Diġà tkellimt fil-Parlament u m'għandi xejn inżid ma' dak li jes fil-Parlament. Grazzi. Fil-Parlament ma tassolutament xejn. Kemm ġiswa? Kemm ġew jiswa l-Malta Film Awards? Jiena ġa tkellimt fil-Parlament u qed li kif ikollna l-informazzjoni mhix bura nkun jiġi fuq il-mejta tal-Parlament. Jiġri nistiedna kif segwi l-Parlament u nkun qed inpoġġu informazzjoni. Inti qed tgħidli li wara xahar għadek m'għamilx il-kalkoli ta' kemm ġew jismgħu l-form Malta Film Awards. L-elezzjoni ġiet issa u kif ikollna l-affarijiet l-istess nkun qed inpoġġu kollox fil-moment propizju. Minn barra li ma jafx, jew qed jagħmilha ta' birruħu li ma jafx kemm ġiet tiswa din is-serata, Bartolo jidher li qed iħawwad ukoll f'ċifri marbuta mal-industrija tal-films innifisha. Il-Kummissjoni tal-Films għal sena waħda kienet allokata diversi miljuni għaliex. L-ammont kemm hu eżatt ma nafx. Ministru, inti l-Ministru responsabbli. Taf eżatt, x'taf eżatt, Ministru. Għax kemm ġew jiswa l-Malta Film Awards ma tafx. Kemm ingħatat il-Malta Film Commission ma tafx. L-MTA tafx qed jiġri fiha pereżempju. L-MTA. Taf x'qed taf li saret ATM. L-MTA għadna kemm rajna investiment ta' 250,000 euro hawnhekk biex inkomplu n-tejbu prodott turistiku ta'. L-investiment turistiku li kien qed jirreferi għalih Bartolo huwa makkinarju li qalleb ir-ramel. Bartolo baqa' sal-aħħar jaħrab il-mistoqsija sempliċi tagħna. Ministru, għaliex għandek problema tgħid li kemm ġiswa l-Malta Film Awards? Thank you. Ministru, għaliex għandek diffikultà tgħid kemm ġew jiswa l-Malta Film Awards? Daw il-Maltin ħalsu għalih ta' mhux inti. Diġà weġibtek. Ma wieġibni assolutament xejn, Ministru. Diġà weġib. X'inhi l-problema, Ministru, għadda xahar ta'. Diġà weġib. Għadda xahar, x'inhi l-problema? Diġà weġibtek. Hemm diffikultà kbira bil-fors biex ma tistax twieġeb. Ma hemm l-ebda diffikultà. Kristina Majra, Alnet News.